Id-differenza bejn dak li ddaħħal persuna mill-benefiċċji soċjali u dak li hu meħtieġ għal ħajja diċenti tista' tlaħħaq il-5,000 € fis-sena. Għalhekk filwaqt li l-benefiċċji soċjali f'pajjiżna jgħinu biex in-nies ma jaqgħux fil-faqar mhumiex biżżejjed biex jgħixu kwalità ta' ħajja tajba. Dan irriżulta minn rapport li sar dwar id-dħul minimu f'pajjiżna u l-effett tal-benefiċċji soċjali. Ir-riċerka saret fost persuni b'età li fiha jistgħu jaħdmu u li għaliha ġew intervistati diversi social workers li jaħdmu ma' nies mill-Kottonera, il-Qawra u anke mill-Belt Valletta. Jirriżulta li kważi nofs il-popolazzjoni fil-belt tgħix fuq benefiċċji soċjali. Minn dan l-istudju riżulta wkoll li l-aktar lokalitajiet b'differenza bejn id-dħul mill-benefiċċji non-kontributorji u l-ammont ta' flus meħtieġa għal ħajja diċenti huma l-Kottonera, ix-Xajra, il-Qawra u anke Buġibba. Meta attenda l-preżentazzjoni ta' dan l-istudju, il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia sostna li l-faqar mhuwiex perċezzjoni iżda realtà li jeħtieġ li tinstab soluzzjoni għaliha. Wasaħaq kif il-Gvern jemmen li l-faqar għandu jkun miġġieled b'għodda u b'miżuri adegwati bħalma huma l-edukazzjoni u x-xogħol. Audrey Dean li għamlet riċerka dwar il-faqar fl-Irlanda faħret il-fatt li f'Malta hawn skemi li jkomplu jinkoraġġixxu jinċentivaw liċ-ċittadini f'riskju ta' faqar biex joħorġu jaħdmu. Fost dawn il-miżura ta' Child Care b'xejn u l-garanzija għaż-żgħażagħ biex it-tfal ma jitilqux mill-iskola kmieni jew ta' 16-il sena. Fintan Ferrell f'isem l-European Anti-Poverty Network saħaq li l-iskemi għandhom jkunu effettivi b'tali mod li jirriflettu realtajiet differenti f'pajjiżi differenti u li jkunu ta' benefiċċju għas-soċjetà kollha.